Ninsel milkomu nilqakom għal edizzjoni uħra ta' Newsfeed, grazzi ħafna tal-li għaziltu dan il-program biex segu għal-ħin illi ġej flimkien magħna, program illi fih se naraw, nisimgħu u niddiskutu l-aħħar aħbarijiet. Illum se nitkellmu fuq id-droga u it-tfal fl-aħħar parti tal-program se nitkellmu fuq żviluppi fil-każ Lockerbie, fuq il-kotba dwar l-edukazzjoni sesswali li kellhom jitqasmu iżda illi mhux ser jitqasmu. Għandna wkoll diskussjoni flimkien mal-Mark Anthony Samut li huwa konsiller u kandidat tal-Partit Nazzjonalista flimkien ma' Alex Saliba mill-Forum Partit Laburista. Dan kollu fil-programm inħeġġukom biex tibqgħu hemmhekk tibqgħu isseguna, però ngħaddu mill-ewwel għall-ewwel intervista u diskussjoni illi għandna lejla. Grazzi ħafna Louise, ekku fil-fatt l-ewwel diskussjoni flimkien miegħi u Frank hija dwar aħbar li propju ġiet imħabbra dal-għodu fuq il-gazzetti online fejn smajna kif il-kodba li ġew motija l-iskejjel tal-gvern minnaħa tal-MGRM kodba li kienu jitkellmu dwar il-gender equality u anke jitru faktar dettalji dwar il-familja li madix dik tradizjonali u li kienu ħajna ta' u l-tfal. U dawn issa skont l-aħbarijiet li smajna dal-għodu mhumiex ħajna taw issa l-itfal ġifieri issa nbidlet ftit il-verżjoni. Però dwar dan u aktar ħankunu qegħdin nitkellmu issa ma' Ivan Grech Mintoff u aktar tard ma' Gabi Calleja. Ivan insellimlek. Ivan għal bħala introduzzjoni sa' ngħidu li inti qed tmexxi il-grupp Parents and Teachers Against Gender Indoctrination. U dan il-grupp inħoloq propju għalhekk. Eżatt, eżatt fuq dal-punt eżatt hemm iktar minn 6,000 teacher, headmaster u ġenituri li huma kwetati ħafna fuq dak li qed jiġi mgħallem l-tfal tagħna fl-iskejjel propja propja mhux fuq il-kodba biss, imma hemm ċarissima, hemm aġenda kbira tal-MGRM Malta Gay Rights Movement li jimponu fuq it-tfal tagħna ċertu tagħlim li aħna żgur ma naqblux miegħu. Jiġifieri din hija l-kwistjoni kollha. Il-kodba huma biss farka mill-situazzjoni kollha. Meta inti għandek ministru li flulju jgħidlek dawn il-kodba ħajtqasmu a set of books on diversity are to be distributed to students, teachers and families. U mbagħad jgħidlek fawwissu li l-minister along with coordinator Malta Gay Rights Movement Gabi Calleja announced a set of books on diversity were to be distributed to students, teachers and families ma ċara lill studenti, lill teachers u l-familji tagħhom. U llum jgħidlek dawn muster qasmuhom lil min temmen, lil min Bartolo temmen, dak li jgħidlek ħanqasmuhom jew dak li muster nqasmuhom. Jiena naħseb bil-announcement li ħarġ bija llum iktar ħawa timħuh, mhux iktar kkalma n-nies, għallhom tinkwetawx daw mhux vera da l-affarijiet kollha. L-aġenda vera għadha f'posta qed tiġi implementata, għandna provi tagħha u din iddejjaqna ħafna għax da sar biksur ta' liġi. Jiġri semmek ħa nastu bil-statements tagħna li qed isir fl-iskejjel issa huwa biksur ta' drittijiet tal-ġenituri u biksur tal-liġijiet ta' Malta, tal-Ewropa, tal-human rights, ta' kollox. Li ma' liġijiet ikoda? Tajjeb, hemm erba' liġijiet. Hemm l-Education Act ta' Malta. Li tajt? Tgħid, parents have a prior right to decide, xi ħaġa, nista' nikkwotalek bleżatt imma bejgwetu ieħor. Parents have a prior right to decide on the education of their children. Meta Evers Bartolo jgħid sex education, u fil-fatt sexuality education qed tiġi malma fl-iskejjel, aħna ma naqblux ma x'qiegħed jiġi mgħallem lit-tfal tagħna taħt sexuality education. Għax issa l-impressjoni li ħadd u allura nixtieq tfhem niftit inti l net il-min qed tirrappreżentax inti qed qegħdin 6,000 ruħ. Jiena nifhem li inti għamilt paġna fuq Facebook u ġbar 6,000. Mela ħareb do biex fuq din il-paġna. Propja. Mhux bażi għandha di, għaliex issa jiena u allura irid nifhem eżatt inti minn fejn titlaq l-impressjoni li ħadd illi inti kien hemm din il-mossa biex jkun hemm edukazzjoni sesswali fl-iskejjel illi tagħlem forum differenti, tippreżenta forum differenti ta' familji il-tfal kif ukoll tinda
tal kif ukoll hemm tindirizz tfal li jkunu ta' orjentazzjoni. Indirizzat fall li jkunu ta' orientazzjoni sessuali hemm jkunu ta' orientazzjoni sessuali hemm ta' orientazzjoni sessuali differenti u ta' orientazzjoni sessuali differenti u inti naturalment kien hemm sentiment sfortunatament wieħed forsi jista' jgħid popolari kontra din id-deċiżjoni u inti għamilt Facebook grupp u ġbart 6,000. Semmek ma timpressjonanix li ġbart 6,000 ruħ. Jiġifieri spjega li daqsxejn inti fuq liema bażi il-Minat tirrappreżenta u x'inhuma l-argumenti li qed tagħmel għax faċli tgħid li ma tagħmilx. Għaliex qed tgħid tieni l-istudji u l-affarijiet li fuqhom qed tibbaża l-argumenti jekk. Mela ħanibdew preċiżament. Lo ħaġa jien nirrappreżenta lill-Alleanza Bidla, partit li ħa fideh l-inkargu li għajt isma dalek jisir u għazin. Għax ktibna fil-gazzetti, il-partit għal-Alleanza Bidla kitab fil-gazzetti, dalek jisir jisir għazin, bombardjawna n-nis ta' kull twemmin politiku u għemmek u għemmek. Dax jisir sweeping statements. Iffurmaw flimkien, mux aħna qabbadni, huma ġew biex jinaqdu magħna. Mela aħna mhux qed nimpressjonaw lil ħadd, aħna kull ma rridu huwa hemm ċertu drittijiet li huma tal-ġenituri. U waħda minnhom hija l-human rights li tgħidlek l-istat, il-gvern, ma jistax jgħallem lebda, ma jista' jkollu lebda għodda u juża fl-edukazzjoni u fit-tagħlim ta' tfal li tmur kontra ir-reliġjon. Il-filosofija, il-ħsieb, x'naħseb jien u affarijiet hekk. Mela, dak li qed isir, dak li qed isir, hemm ħafna nies ma jaqblux miegħu. Hemm liġi, hemm human rights li tgħidlek ma tistax tagħlem dawn l-affarijiet. Jien mhux qed nipproċedi, kull ma tagħmel qed nikkwotalek il-liġi. U qed ngħidlek, il-gvern qed jikser din il-liġi. Qed jiksira bl-aktar mod fragranti, jaf li qed jiksira, jibqa' jiksira aħna morna għandu qed ngħidulu isma'. It-tfal tagħna aħna bħala ġenituri għandna dritt ma nagħlmuhomx ċertu affarijiet. Mela x'għandna aħna nix tolleranti. Aħna nibdew biċċa biċċa aħna nemmnu li familja hija magħmula minn raġel, minn mara u mit-tfal. Dawk is-6,000 plus tinsiex li hemm ħafna nies qas biss jafu b'daw l-affarijiet, daw issa qed jiqis għalhekk għadha l-istorbju kollha fil-gazzetti. Jekk nagħmel Facebook kontra l-immigrazzjoni regolari f'Malta kapaċi niġbor. Jista' jkollna wieħed, jista' jkollna 100, jista' jkollna 100,000. Human rights huma ta' persuna waħda. Mela anke jekk jien qiegħed għaw waħdi llum il-ġurnata, il-human rights tiegħi tgħidli jiena għandi dritt li t-tfal tiegħi inti ma tiddottrinhomx. B'tagħlim u da qed isir. Pereżempju, li t-tfal jgħidulhom inti m'intix boy. Inti m'intix girl, inti entity. Aħna ma nemmnux li t-tfal tagħna huma mhumiex boys, ma nemmnux li huma entity, nemmnu li huma boys, li huma girls. Però ħana jgħidlek fuq dan il-punt li qed tgħid ħabba human rights u t-tfal tagħna. Ħammur fuq kritika li rajt anke fuq kummenti li kien hemm illum waqt fuq l-online portal. Hemm min qed jikkritika li skont l-argumenti tiegħek imbagħad inti qed tiddottrinhom skont kif qed tixtieq inti ġifieri. Sekond, sekond, ħanet ċara dal-punt. Aħna ma rridu nindottrinaw lil ħadd. Kull ma rridu huwa li t-tfal tagħna għandna dritt legali li aħna niddeċidu, mhux l-istat jiddeċidi xi talmux ma jtalmux. Aħna li t-tfal tal-oħrajn jalmuhom, jieħdu ħsiebhom il-ġen dak huwa r-rol ta' ġenitur biex jeddu kom. Ġifieri t-tfal ta' nies li huma qed jgħixu ma omm u omm jew missieru missier. Ħana ġew mmorru lura. Aħna m'aħna nimponu xejn fuq ħadd ieħor, ħadd ieħor qed jimponi tagħlim fuq it-tfal tagħna. Aħna qed ngħidu dak huwa ksur tal-liġi. Iqaf għax qed tikser il-liġi. Mela, it-tfal tiegħek għallimhom li trid. It-tfal tagħna aħna niġġieru x'inhi familja, aħna ma naċċettawx pereżempju qiegħed hemm mhux imbilgħidu mhux qiegħed hemm għax qed isir. Li
il-syllabus tal-edukazzjoni huwa bbażat fuq il-World Health Organization 2010 dokument. U l-gvern jammetti ħda. Anzi jistqarru f'emails li batinna kollox. Tmur tfittex fil-World Health Organization 2010 għandhom matrix, għandhom graf li minn zero sa four it-teacher irid jgħallimhom ċertu syllabul. Il-4 ta' 6 irid jgħallimhom ċertu affarijiet. Mhux fittex fihom bħalma minn aħna. 0 to 4 irid jgħallmhom żewġ affarijiet li aħna ma nafux magħhom. Early childhood masturbation. 0 to 4 għadhom fil-kindergarten. L-education policy tagħna. Permett li sekondi. Aħna ma naqblux. Aħna għandna dritt ma naqblux. Ħadejlek mhux vera mhux vera. Mhur fittexhom u aħna sibnihom. Meta din niċċallenġaw nurhom bil-fatti. Early childhood masturbation. The pleasure of touching one's own body and your genitals. 0 ta' 4 tfal fil-kindergarten biex ikunu aktar tolleranti ma' tfal oħrajn. Aħna nemnu li biex tkun iktar tolleranti biex ħadd tittilab magħhom, tittikol magħhom, taċċettahom, mela tal-lim it-tfal tagħna early childhood master, mhux vera, mhux vera. Iva hemm miktub dawn l-affarijiet. Tgħidlix li mhux se nagħmlu dak l-affarijiet, bħal inti daqqa tgħidli ħanitfgħuhom il-kodbem u daqqa mhux se nitfgħuhom u daqqa dal-ħafna. Jiġifieri inti l-oġġezzjoni tagħkom tal-grupp tal-Facebook grupp li inti tirrappreżenta hija l-età, jiġifieri l-edukazzjoni, għax l-edukazzjoni qed tingħata il dik l-age bracket, jew kellha intom kontra, ħan nispjaċa mistoqsija, jew kellha intom kontra l-tfal jiġu malma fl-iskejjel u edukati dwar forom differenti ta' familji at any age. Għax inti l-ewwel semmejt ir-reliġjoni, ir-reliġjon ma tkellmekx biss minn zero sa four, ir-reliġjon għandha diffikultà issa wieħed dak argument separat fuq forom differenti ta' familji għalkemm il-Papa llum qed jippredika affarijiet differenti, però rħila dik. X'inhi d-diffikultà tiegħek zero to four jew kellha id-diffikultà id-diffikultà hija sempli l-issue hija sempliċi. Sex education kif nagħmlu l-babies iva. Dak hemm ċertu etajiet, illum il-ġurata kulħadd jaċċettom, dawk l-affarijiet huma tolleranza iva, mhux problema, tolleranza. Imma li tagħmel sexuality education fej inti tifel ta' wieħed, tnej, tlieta, erba, qed talmu affarijiet li aħna ma naħsbux bħala il-ġenitur huwa l-iktar wieħed aħna nemmu. Li huwa li jaf it-tifel tiegħu fejn wasal fejn ma wasalx. Ħa nirrispondi għax inti kull darba twaqqaf. Forum differenti. Ara ġej, ara ġej. Ikħalli nispiċċ nispiċċ aħna qed ngħidu dak is-syllabus ibbażat fuq il-World Health Organization, sexuality, mhux sex education, sexuality, huwa ħażin għat-tfal tagħna. Huwa harmful għat-tfal from 0 to 4. Mhux 0 to 4, is-syllabus kollu kif qed jiġi mgħallem mingħajr ħadd ma qalilna xejn. U liġi titlob li aħna niddeċidu. Minnar ma kien hemm l-ebda konsulti, aqqas mal-MUT. Mal-MUT li t-rappresentak t-iċes kolla ta' Malta. L-MUT għanda ftit autorita t-tkellem iktar bħala ħna xinti self-appointed t-tkellem. L-MUT li n statement. L-MUT aħna saqsejnija. L-MUT aħna saqsejnija. L-MUT aħna saqsejnija. Taf xinu jiġri għallina aħna ma nafu xej. Għanieħdu sen fil-ġem. Viva, għanna statement minn għandhom. Għanna statement minn għandhom. Imma kif difikulta tijek, għax għadek ma ġejċa. Ija, edukazzjoni sessuali from zero. Jon kella, sekonda, jon kella inti għandek difikulta ta' il-tfal fl-iskejjel ikunu mal madwar forum differenti ta' familji illi għedin mana, issa joġbuk jew ma joġbuk, xedin mana. Ħanerġi nispiegalek, ħanerġi nispiegalek, ħanerġi nispiegalek, ħanerġi nispiegalek, nix risposta li għan. Ħanerġi nispiegalek, aħna għanna għanna nadġeċċenaw fuq erba affarijiet. Waħda, id-drittu għatana u mux tal-istat li għallem it-tfal tana ċertu affarijiet u bħal meta jgħidina titittuħom ħali titittuhom tuffiħa, titu aħna tal-inqas stennejna. Trid nagħmluhom sexuality, nagħmluhom dan bħal ma jsir fil-reliġjon. Da ma sarx. Mela, hemmhekk sar ksur ta' liġi, flagranti. Erba' liġijiet, il-human rights ukoll. Qed ngħidu isma' aħna bħala ġenituri ma naqblux ma dak is-syllabus li hemm hemmhekk miktub li inti titgħallem bil-fors minn zero ta' four, it-teacher irid kif qejli inti kif it-teacher ħajgħallem it-tfal. Ta' 0 u 4 years fil-kinder masturbation. Irid jgħallimhom anke jekk hu ma jridx qed jiġi sfurzat jgħallimhom. Meta aħna kellna ġenituri u marru għand l-alliba tagħhom u qalhom isma' aħna għandna dritt skont il-liġi li dawn l-affarijiet noġġezzjonaw lihom huma qalhom għandna minn fuq li ma nistgħux ma nagħmluhomx dawn l-affarijiet. Dak huwa ħażin. Dak huwa ħażin. Mela aħna mhux
etnejdu, hemm tfal li għandhom sexuality issues, m'għandniex nieħdu ħsiebhom. Għandna qed ngħidu, it-tfal l-oħrajn li huma boys u huma girls, iddaħħalhomx frashom f'dik l-età li mhumiex boys u mhumiex girls. Anzi, fil-ogħodu tista' tkun boy u fil-għaxija tista' tkun girl. Milli ma età allura taħseb li dawn zero ta' four. Milli ma età taħseb li għandhom jiġu jibdew jiġu mal. Mela, aħna nemmnu. Li m'hemmx età dawk l-affarijiet għallimhom sex education kif nagħmlu babies. Dawk l-affarijiet joħdu ħsiebhom il-ġenituri meta huma jaraw it-tfal qed issaqsu ċertu domandi. Ċiġri jitħuħsibu l-ġenituri l-skola man biex u għal-edukattiv da kollu. Li għallimom sexual, li għallimom erotizizmu. Lele, skużi, tħallat ħagġa ma l-ohra. Lele, minix. Inti bdejt il-kellu l-erotizizmu. Dak għamiltu dak il-punt u għamilt il-punt u spiegajtu ċar ħafna. Issa din it-kellu, li jizmu sex saqsietek. Dak u għafidin il-ġenituri biex jiddiġiri u. Liza saqsietek u koll. U għal di għadek ma tajtniċ risposta. Jekk inti għandekx diffikulta illi tfal fl-iskejjel u għafat illi jkun hemm tfal minn età ikunu għadhom minn età tenera ħafna illi kunu diġà ħossuhom li huma għandhom ġibda orjentazzjoni sesswali differenti. Fl-iskola qed tgħid inti li m'għandux ikun hemm jiġu indirizzati fi proġess edukattiv ta' tolleranza u t'edukazzjoni, dik għandek diffikulta bjanti. Tolleranza, diġà rispondejt id-darbit. Tolleranza ta' daw it-tfal ma tallimiex billi it-tfal taqdu u tgħallmu early childhood sexualization. Lele jien qed ngħidlek, is-syllabus it-tolleranza kollha qed jgħallmuhom daw l-affarijiet biex ikunu iktar tolleranti. Jiena nemmen li tifel li ġar rispondejtek tgħallmu tolleranza billi jilagħbu flimkien billi jaċċettaw il xulxin m'hemmx differenza jekk inti xoħxol irqiegħ qabbja tisfeta l-affarijiet. Jekk tifel jibdaħħos ġibda ta' sesswali. Jekk tifel jew tifla jħossu ġibda sesswali differenti minn taħt ieħor. Ir-rwol tal-edukatur x'għandu jkun hemm? Ir-rwol tal-edukatur għandu li dak it-tifel partikolari jitkellem mal-ġenitur tiegħu għax hu responsabbli għad-deċiżjoni biex huma flimkien ifasslu pjan biex tal-affarijiet jittranġaw. Minflok dawk li m'għandhomx ta' jiġu żgħid statement xejn gowfa. Minflok kien xi permett issa niġarja. Minflok li tgħallem it-tfal li m'għandhomx gender indoctrination, dak huwa l-qafas, minflok tallem lil dawk li m'għandhomx dawn il-problemi li inti m'intix boj, dak qed tħawwadhom. Dak lil dawk. Imma jekk inti tifel jew tifla qed iħossu li għandhom ġibda sesswali differenti minn ta' sħabhom. Dak il-ġenitur. Użajt il-kelma, jitkellmu mal-ġenituri jitranġaw, amplifika fuq din. Amplifika. Inti stess qed tgħid għandhom problema ta' gender. Inti xejn li għandhom problema jien qed ngħid għandhom ġibda sesswali differenti bħal biex kif ħalli issa. Mela, inti qed għandhom jitkellmu mal-ġenituri jirranġaw, xi jirranġaw? Jirranġaw il-problema li għandhom ġibdiet sesswali differenti. Problema li bħala Kristjan. Issa da jispjega ħafna iktar dak li qed tipprova tgħid. Permettini. Inti għandek diffikultà reliġjuża wkoll fl-essens li persuna jkollu ġibda filosofika għandi d-dritt legali tiegħi, l-affarijiet differenti. Dritt legali tiżhom ħafna jiġri. Xi darba nagħmlu dibattitu fuq. Ho pazienza. Il-liġi issa hekk tgħidlek. Il-liġi tgħidlek li l-istat, il-gvern, ma jista' jgħallem xejn. Jiena gbur, jiena Kristjan, problema għandi għandek problema li Kristjan. Assolutament. Jiena Kristjan. Ma tieħu biex qed tgħidlek għax issa tispjega eżatt inti għaliex qed toħod il-pożizzjoni. Inti għandek diffikultà. Persuna jkollha ġiddiet sesswali differenti. Twaqqaf li ma nispiċċax. Jiena Kristjan. Fl-għaqda tagħna hemm Kristjani. Tal-Facebook. Kristjani. Musulmani. Ateisti. Lut. U gejs. Ma di mhux kwistjoni ta' reliġjon biss. Imma jiena Kristjan. Għalija Kristjan. Jiena bħala Kristjan, bħal Musulman, bħal ateista, għandi dritt ngħid. Daw l-affarijiet int l-istat m'għandekx dritt timponihom fuq it-tfal tiegħi. L-ewwel saqsini. Ħalli l-deċiri. Dika jġudika għal Mela, li qed jiġri huwa l-oppost. Dik id-deċiżjoni ġiet meħuda mingħand il-ġenitur u l-ġenituri kollha ta' Malta. Għax fuq da biss qed titkellmu ma jista' jgħallibhom l-istat affarijiet oħrajn. Dak huwa ġibdiet sesswali differenti inti m'intix kont totalitarian state. Aħna qed ngħidu dik id-dritt irridu aħna lura. U aħna niġġieru meta nagħmluhom sesswalità tfal tagħna, mhux bleta. Immaġin, illum ċempilli wieħed għalina għandi twins ħames snin. Waħda minnhom għandha Down syndrome. Dak il-teacher tagħha imponut fuqu li l dik it-tifla li diġà għandha problemi miskina, tajje, inti tgħallem sexual,
Mux il-ġenitur tagħha jiddeċidi l-affarijiet. Mela, sekonda għadara. Mux il-ġenitur tagħha. Xi rabu xi saqsek il-mistoqsija. Mela qed ngħidlek, għaliex aħna qed ngħidu li qed isir huwa ħażin, huwa illegali. U aħna ma naċċettawx, għandna dritt ma naċċettawx. Mela, Ivan, ħan poġġi kollox perspettiva tajjeb. Dak huwa kontra dak huwa kontra l-LGBT għax xejn għax li qed jiġu l-LGBT. Ma li qed jiġri mill-grupp tagħna nafs żgur li dawk in-nisati kif allura daw qed jimponu fuqna twemmin tagħhom u qed isir l-oppost. Issa n-nies li mhumiex homofobik qed isiru homofobik. Mela ħansaqsik domanda malha. Jien bħalek għandi tfal tajjeb u ġifieri nista' nifhem ċertu concerns minn għadhiek u concerns minn ħadd ta' dawk li qegħdin fil-Facebook group tagħkom għaliex vera hija età tenera, ġifieri. Però li ma nistax nifhem hija illi meta qed tgħid kif qed jispjega Frank illi t-tfal jekk ikun hemm xi tfal illi diġà qed iħossuhom illi pereżempju jekk din hija tifla ma qed tħoss illi mhijiex tifla imma qed tħoss iktar ġibdiet li tkun tifel. Hemmhekk ma naħsibx li għandi naqbel miegħek illi dawk il-ġenituri, anzi, biex ikun hemm iktar inqas diskriminazzjoni, biex ikun hemm iktar inklużjoni fis-soċjetà, l-iskola hemmhekk għandha tidħol. Minn il-ġenitur jidħol il-dritt il-ġenitur m'għandux dritt jiddaħal fiha. Skun li għandha dritt għandu dritt. Dak huwa l-puntata. Però l-iskola għandha rwol ukoll. Ispani, ħu paċenzja bija, ħankunu ċar is-sima għall-aħħar. U għamel konklużjoni tiegħek għax irdu nkomplu. Tajjeb. Il-ġenitur skont il-liġi, skont kollox, għandu l-ewwel sej, l-ewwel sej, qabel l-iskola, qed tgħid inti żgur li għandu dritt. Jiena qed naqbel miegħek. Il-ġenitur f'dal każ mhuwiex qed jiġi konsultat. Dak huwa ħażin. Il-Ministru qed ngħidulu minn fuq tagħmel dawn l-statements hekk flyer. Hemm bżonn iktar konsultazzjoni wiesa'. Bżonn ħafna iktar konsultazzjoni. Ħajkollna waqfuk hemmhekk għaliex il-ħin hu dak li huwa. Grazzi ħafna tal-ħin tiegħek. Grazzi ħafna. Grazzi. Ħankomplu issa ma' Luis. Jena ngħidu hekk jiġifieri li n-numru ta' fondi, l-ammont ta' fondi li kellna fid-dispożizzjoni tagħna li kienu jammontaw għal madwar 2000 euro, ippermettewna li nagħtu donazzjoni ta' 150 ktieb. Meta tqis il-popolazzjoni tal-istudenti, naħseb faċli wieħed jinduna li fil-verità ma kienx ħajkun possibbli illi dawn jingħataw lil kull tifel u tifla u qatt ma kienet l-intenzjoni li jingħataw lil kull tifel u tifla. L-intenzjoni kienet li nibdew nintroduċu fl-iskejjel riżorsi li l-għalliema jistgħu jużaw. Ovvjament l-għalliema ħajjużaw ukoll mat-tfal, jiġifieri biex nibdew nirrappreżentaw waħda forum differenti ta' familji u allura fost il-kodba li hemm stejjer ta' tfal b'żewġ papajiet jew żewġ mamajiet, tajjeb jew inkella kodba li hija ngħidu jiċċellenġjaw ftit l-istereotipi tal-ġeneru, jiġifieri kif għandu jkun u kif għandu jaġixxi boj u kif għandha taġixxi girl u allura pereżempju għandek storja fuq prinċipessa illi ma tħobbx tilbes il-biqisi, tħobb titlassi ġar pereżempju. Gabi, però mhux dak illi issa tubi fermu xi jeta' wara xi jerġa' jiddefendi dak illi qed tgħid inti, però ħan jgħid mhux qal Ivan Grech Mintoff imma x'int qal fil-medja illi il fil-kodba ma kienx hemm eżatt jew biss dak li qed tgħid inti, ma kien hemm li bejn l-età ta' 0 to 4 years it-tfal jiġu mal-min kif jagħmlu ċerta attività sesswali. Mbagħad ħallistra argument. Mbagħad kien hemm ukoll partijiet fejn jintqal li jisma' it-tfal jgħidulhom li inti mhux bil-fors inti boy jew girl, ma jista' jkun ikollok identità differenti. U l-argument li jagħmlu l-ġenituri u forsi wieħed irid jifhem ukoll dan hija li jisma ta' qed daqshekk tenera it-tfal itħawwadhom meta tippreżentahom dawn it-tip ta' argumenti. Spjega iċċara li ftit dan punt. L-ewwel ħaġa id-dokument li għalih kienet jirreferi Ivan Grech Mintoff huwa dokument tal-World Health Organization dwar standards ta' edukazzjoni sesswali fl-iskejjel. Jiena rajtu kollu dat dokument, mhux il-parti li ħabis Ivan Grech Mintoff imma rajt id-dokument kollu. Li fih jagħti definizzjoni ta' x'inhi s-sesswalità u x'inhi sexuality and relationships education, jiġifieri ipoġġi l-kuntest tajjeb u llum il-ġurnata kullum kien mhux Malta biss ma nagħmux sex education imma nagħmu f'kuntest iktar wiesa ta' kif is-sesswalità tagħna hija wkoll parti tal-mod ta' kif aħna nirrelataw
ma nista madwarna u ma dinja ta madwarna. Jiġifieri għalhekk hija maħsuba li hija mod iktar sħiħ ta' kif wieħed jeduka. Il-preżunzjoni wkoll hija tal-esperti sewwa mhux tal-MGRM fil-qasam edukattiv hija li s-sesswalità tibda mitwelit, jiġifieri l-espressjoni tas-sesswalità tagħna. Tibda mitwelit, mhux qed nitkellmu is-sess, jiġifieri mhux ir-relazzjonijiet sesswali, tajjeb imma fil-definizzjoni tas-sesswalità wieħed jinkludi il-ġisem tagħna, tajjeb kif aħna nirrelataw mal-ġisem tagħna, kif niskopru l-ġisem tagħna, is-sensi tagħna, kif il-ġisem tagħna jgħinna nikkomunikaw mal-oħrajn. Skużani naqtalek, imma letteralment ma fossin ħafna bil-ħin minn ħin għalih ħajduna biex nifqu biex nwaqtu tal-punti tal-aħbarijiet. Żewġ mistoqsijiet minn naħati għaj biex unbad kompli bl-mistoqsijiet taħħa. Le, nisonu konkludu fil-fatt. U kolliza. Fil-qasir, number one, ma taħsibx li u għaminnu li fl-axar t-snin daħlu dritti ċivili fil-pajis, li tajab ħafna li daħlu daw dritti ċivili, pero ma taħsibx li jissa wara ħafna żmien għaskun għedin nimxu, u s-sabdejna nimxu ftit fil-qasam ta' dritti ċivili. U jissa f'daqqa waħda l-MGRM donna trid titlaq tiġri u allura forsi din id-deċiżjoni li tippreżenta dat tip ta' kotba fl-iskejl kienet daqsxejn bikri awis f'dan l-istadju, ħasdet in-nies ma kienx hemm preparazzjoni għaliha. U t-tieni mistoqsija tiegħi hija spjega li ftit ġara u jekk intix diżappuntata minħabba l-fatt li l-ewwel donnu kien hemm bil minn naħa tal-Ministeru tal-Edukazzjoni li daw il-kotba ħajdħlu fl-iskejjel mhux f'idej it-tfal kif korrettament għattinti imma f'idejn għall-liema. U mbagħad kien hemm pressjoni pubblika min-nies bħali van Grech Mintoff u f'daqqa waħda toħroġ tqarrija tal-Ministeru illi tiġbed kollox l-oħra. Kelli miftit fil-qasir, skużani, nerġa' ngħidlek. Konkludi l-ewwel ħaġa veru daħlu numru tal-liġijiet, però l-liġijiet waħedhom mhumiex biżejjed, jiġifieri l-liġijiet jagħmluha possibbli li koppja tal-istess sess tidħol fil-Unjoni Ċivili u tadotta pereżempju jew li jkollha rikonoxximent bħala ġenitur ta' tfal tagħha li qed trabbi. Biex tibdel l-imħuħ l-luk naħseb trid iktar żmien. Wieħed mill-modi ta' kif dan isir hija li tibda mitfulija, jiġifieri li inti tippreżenta r-realtà li issa hija anke legali f'pajjiżna, jiġifieri l-istat issa qed jirrikonoxxi li familji m'hawnx wieħed biss tip wieħed ta' mama u papa u tifel u tifla imma għaw forom differenti u dawn kollha huma familji. Jiġifieri issa jekk hemm ġenituri li jixtieq il-messaġġ li jwassal l-itfal tiegħu huwa dawn veru jeżistu imma għalina daw biss tajbin, dak huwa messaġġ il-ġenitur jista' dejjem jagħti sewwa, imma jiġifieri l-istat ma jistax jinnega li daw il-familji jeżistu għaliex qegħdin hemm. Jiġifieri minħa tal-Ministeru? Le, jiena smajt mhux dak li inkiteb fit-Times imma l-intervista li ġiet irrikordjata. U fil-verità naħseb li il-Ministru ma naħsibx li mexa lura minn dak li qal, jiġifieri qal li l-kotba huma available għall-liema li jiġu xħajġu malma fl-iskejjel. Le, naħseb li qal li huma available u jekk għall-liema jiġu bżonnhom jistgħu jiġu. Jiġu ħajn tużaw daw il-kotba xorta jekk għall-liema rridu xorta sejjer. Jiena hekk fehmt imma jiġifieri. Ma iktar milli fehmt, tippermettili issa għax hemmhekk insib daqsxejn diffikultà, nimmaġin intek provajti ċara biex inti fehmt għax din għalik hija xi importanti ħafna. Ma staqsejtux? Le. Sissa le, ġifri l-lum wara dak li ġara ma kienx hemm komunikazzjoni magħkom. Le. U ma fittixtux minn naħa tagħkom li jkun hemm komunikazzjoni? Ejja ngħidu, u rejna it-tħassib tagħna dwar diplomatiku. Naħseb għadu ftit jiem għaddew, jiġifieri però jiena għandi kull fiduċa li l-prinċipji li qegħdin fir-respect for all framework tal-edukazzjoni li ħajjiġu rispettati. Ok, grazzi ħafna Gabi Calleja tal-kont. Ma naħammurhom mill-ewwel għal punti ewlenin fil-ftit ma' Alessia b'sejla.